Mit-Tnejn li ġej, il-kumpanija Gozo Channel se tibda tħaddem is-servizz bi flotta ta' R-raba Vapuri bilan li tkompli tejjeb is-servizzi bil-baħar bejn Malta u Għawdex. L-Vapur Tal-Kumpanija li semma in-Nikolaos daħal fil-Port taċ-Ċirkewwa għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu biex aktar tard matul il-jum qasam għall-ewwel darba il-fliegu bejn iż-żewġ gżejjer, rotta li mistenni jibda jagħmel kuljum biex jilqa' għaż-żieda fil-passiġġieri. Il-vapur il-ġdid għandu l-kapaċità li jab 163 vettura u 650 passiġġier. Ftit ħin wara li l-vapur trakka mal-Malta taċ-Ċirkewwa, iċ-Chairman tal-Gozo Channel Cordina qal li b'dan il-vapur il-kumpanija se tagħti servizz ħafna aħjar għax il-ħin ta' stennija mistenni jonqos ħafna, b'mod partikolari fl-aktar jiem biżlin tas-sajf. Ovvjament dan il-vapur il-ġdid in-Nikolaos ser jidħol fis-seħħ uffiċjalment, se jidħol fis-servizz uffiċjalment nhar it-Tnejn fit-timetable tas-sajf u għalhekk l-ammont ta' trips li ser jiżdied matul dan is-sajf ser ikunu nistgħu innaqsu ħafna il-ħin ta' dawk li jkunu qegħdin jaqsmu bejn Malta u Għawdex. Il-Ministru Għawdex Justyne Caruana qalet li jidħul fis-servizz tar-raba Vapur ifisser aktar effiċjenza u serħan tal-moħħ dan għax l-iskeda se tinkludi vjaġġi għal vetturi kummerċjali. Ifisser għalhekk illi l-kumpanija ħatkun iktar effiċjenti dak li jkun meta jkun qed jistenna biex jaqsam bejn il-gżejjer ħajkun jista' jistenna inqas, it-traġitt huwa eqsar għaliex is-saħħa tal-magnu u l-veloċità tal-vapur hija ikbar u allura qed nassiguraw iktar effiċjenza. Però iktar minn hekk it-timetable issa minflok bi-3 vapuri ħatkun qed topera b'4 vapuri. Ħajkun hemm ukoll skeda partikolari għal vetturi kummerċjali fa ħajkun hemm vapur iddedikat għal vetturi kummerċjali. Il-Ministru Caruana qalet li dan il-vapur se jimla l-vojt ukoll meta tkun skedata manutenzjoni fuq il-vapuri tal-kumpanija. Hija saħqet li biż-żieda ta' passiġġieri lejn Għawdex kien bżonn już li pajjiżna jkollu r-raba vapur u qalet li hija konvinta li dan se jġib id-differenza mill-ewwel sigħat li jibda jbaħħar fuq ir-rotta bejn Malta u Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.